aħna min-naħa tagħna rridu nkomplu naħdmu saqajna mal-art dejjem u biss b'risq il-kotra, in-nies, il-familji, iż-żgħażagħ, l-anzjani, is-self-employed u n-negozji Maltin u Għawċin. Il-kotra trid li dan il-pajjiż jibqa' miexi il-qudiem. Dan kien il-messaġġ pożittiv li għadda deputat mexxejja l-affarijiet tal-Partit Laburista Daniel Mikallef il-ħadd filgħodu waqt attività politika mill-isbaħ fil-Musta. Il-Perit Mikallef fakkar kif il-Partit Laburista twaqqaf għall-kotra li qabel ma kellix l-opportunità li teduka ruħha. Żied li matul is-snin inbidlu ħafna affarijiet, però rimarka li l-Partit Nazzjonalista baqa' jħares lejn il-kotra bħala n-nies ta' Third Division u qatt ma aċċettaw li l-monopolju tal-poter tagħhom spiċċa. Il-Perit Mikallef sellem lil Chris Fern li mhux biss ta' saħħtu kollha lil dan il-pajjiż immanka lill-Partit Laburista. Mikallef fakkar f'mument ferm sabiħ meta tnediet l-iskema New Hope li toffri tama lil dawk li ma rnexxilhomx jiksbu polza tal-assigurazzjoni fuq il-ħajja minħabba li kellhom xi mart jew għandhom kundizzjonijiet mediċi jew xi diżabilità. Daniel Mikallef qal li din kienet il-bidla li tibqa' tiddistingwixxi lill-Partit Laburista minn ħaddieħor. Il-bidla tibqa' dik li tiddistingwina minn ħaddieħor. U speċjalment fejn jidħlu dawk il-bidliet li jirrikjedu kuraġġ, dawk il-bidliet tkun taf li l-forzi konservattivi ħajjippruvaw jopponuk fuqhom, dawk il-bidliet li jolqtu fil-laħam il-ħaj tal-ħajja tan-nies, dawk huma l-bidliet li twaqqafna lihom, dawk huma l-bidliet li rridu naqgħu naħdmu għalihom, dawk huma l-bidliet li rridu nibqgħu nwettqu b'konvinzjoni u b'kuraġġ. Daniel Mikallef tem jgħid li ħaddieħor irid il-firda u jobżoq fuq pajjiżna, però il-Partit Laburista se jibqa' jaħdem biex jagħti s-saħħa lil Maltin u l-Għawċin kollha.